Dan hu Captain żiemel li għall-aħħar 28 sena għex ħajja tarja taħt idejn sit li ħaħsiebu u ħabbu. Ħajja twila għal żiemel iżda l-isfortunatament is-sigħat tiegħu huma magħduda sakemm ma jsibx lil xi ħadd li jteħken. Sfortunatament huwa diffiċli li din l-istorja tintemm wiċċ il-ġid b'Captain jispiċċa f'din is-sitwazzjoni wara li sidu ddaħħal l-isptar u sfortunatament jaf jitlef ħajtu. Iżda l-istorja ta' Captain mhix unika u ħafna żwiemel f'pajjiżna jispiċċaw għall-qatla wara li l-użu tagħhom ħafna drabi għat-tiġrijiet ikun spiċċa. Iltqajna ma' Corinne Farrugia fl-istalel ta' RMJ Rescue, għaqda mhux governattiva f'pajjiżna fejn bħalissa wieħed isib 10 żwiemel illi 4 minnhom waslu biss fl-aħħar sigħat. Palma unwanted jispiċċaw unwanted u jispiċċaw numru kbar ta' żwiemel. Il-problemi li nbagħtu ħafna biex insibu minnu lest min jadotta żiemel, allura fl-aħħar mill-aħħar ikun hemm numru sostanzjali li sfortunatament ikollhom jinqatlu. Waqt li Captain huwa f'saħħtu u żiemel mans ħafna, sfortunatament f'ħafna każi oħra żwiemel jinstabu fi stat ħażin mixruba wara xhur isofru mill-ġuħ u l-għaġġ. L-option l-oħra jekk ma jitraqdux żwiemel li ma jkunu ridhom ħadd huwa li ħafna drabi jinqaflu x'imkien fejn ikunu out of eyesight, ġifieri dak li jkun ma jarahomx u jitħallew mingħajr ikel u mingħajr ilma sakemm bażikament imutu waħedhom. Ġifieri f'ċertu każi nsiru nafu bihom u fejn nistgħu nippruvaw li nġibuhom hawnhekk, nikkurawhom, jieħdu żmien tagħhom biex jiġu kif suppost u mbagħad nippruvaw insibulhom home. Min jixtieq jadotta lil Captain jew lil xi żiemel ieħor jista' jagħmel kuntatt ma' RMJ Rescue, iżda min ma jaffordjax li jagħmel dan jew għaliex ma jistax ilaħħaq mal-ispiża tal-ikel jew għax m'għandux spazju biżżejjed, xorta waħda jista' jkun ta' għajnuna. Jistgħu jgħinu lilna kemm bħala volontarjat, ġifieri jiġu hawnhekk, jistgħu joffru li sponsorjaw żiemel, ġifieri jaqsmuh ma' ħadd ieħor, jaqsmu l-ispejjeż, aħna nifhmu li żiemel wieħed biex iżommu bniedem wieħed finanzjarjament jaf tkun diffiċli, imma iktar ma jgħinu lilna aktar imbagħad aħna nkunu nistgħu ngħinu u ndaħlu żwiemel bħal dawn li spiċċaw ma jriduhom ħadd. F'pajjiżna kull sena jinġiebu mijiet ta' żwiemel bl-għan prinċipali jkun dak li jtelqu fil-kompetizzjonijiet lokali. Sfortunatament għal ħafna minnhom iż-żmien tagħhom bħala żwiemel tat-tiġrija huwa qasir u jkunu jridu jinbidlu sakemm ma jiġux adottati minn xi ħadd il-futur għalihom ma jeżistix.